jiena u l-editur u l-direttur tagħna wkoll Martin aħna u nedittjaw dawn il-features noqogħdu nitqgħu bejnietna, jiġifieri jekk kisibni aħna d-daħħka aħna ħaseb wara t-telespettaturi tagħna hemm fors. Bil-fors. Bil-fors. Il-ġimgħa d-dinna ma jistgħux jitilfu 12 to 3 żgur għal dawn l-isfidi għamilna ġurnata ġifieri lill-għawdex. Għamilt ħafna ħsara lill-vuċi għax aħna. Najdu meta titħaq ħafna hija l-arħaġa. Għalhekk fil-filmietu qabel il-miliet, għalhekk sara meta qabel il-miliet. Mela Paul issa bħalma kont qed nagħmel il-kantanti trid tagħmel li il-kuntratt. U tiffirma li ħadejt il-verità. Jiena. Il-bajru tiftaħ l-ewwel. Ħalli nitkixfu ftit is-sigriti ta' Paul George Mina llum. Proset. Weja, Enzo. Iffirma li Enzo, imma tifil ħuħaj. Iffirma li Enzo, Guzman. Ħabib tagħna sellmu l minnaw. Tanti ġifri għafli mux ħaj l-verità. Vera ħelwa għed il-firma, Paul. Mela, ħanibdew it-taqsima. Paul, ġieli għat ħallejt il-xi ħadd jitimek? Il-kappelle. Iva. Meta? ħafna drabi, najdom lok kolla. Tifiri normali għalik. Jow nkun mani flash, nkun rrit nġi spolja t-ekstra. Uwajja. Ejbija. U tuqot titimak? Mala. Mala. Għax aħna n-ritrat. Ta' xaħat titimak, għana raw fintin. Għana raw il-ritrat. Emba dak Photoshop. Għax dik xini minn spaj? Dik hemmhekk proprja jgħinu l-baj, dik avokado kienet, inti dawwar ta' dik. Dik salat kienet, eh? Dawwara. Iżel manka lill-Endru li kun qed jieħu ħsieb is-siġis tagħna, kun qed jieħu ħsieb it-ritratti wkoll u dik kienet minn wara l-kwint tal-programm bla ma nkunna fien joqogħdu jeklu l-avokado. Sekk mela. Mela, qatt lajt kritika negattiva u ħadd għalik? Mhux ta' jkun ta'. Ġieli. Ġieli. Għala, dejja kritika? Le, ġili ma tkunx ġusta. Fimt? U ġili minn jagħmilha anke jekk tkun fuq mużika jiena naċċetta ħafna affarijiet illum il-ġurnata aktar ma nikber aktar taċċetta u jisom qas kważi mis-suk, fimt? Imma jekk imbagħad toħroġ ma' xi ħadd toħroġ minn xi ħadd li ma jifhimx. Għax kulħadd għandu l-opinjoni ta'. Imma jisek, jenna, fkun dejjem kont ngħid imma għalfejqiet jgħid paspieċi. Imbagħad tifhem għax ikun hemm forsi raġuni sekondarji. Tkun f'din ix-xena tittidla il-kritika pożittiva u negattiva. Mela, qatt kellek xi stalker xi ħadd li jiġri warajk? Qatt ma kellek! Tgħid li x'qatt ma kellek xi tfajla kienet tiffansja u kienet toqgħod tiġri warajk hekk bħala fejn tiegħek u hekk. Jew qed tikdeb. Qatt, ħa nerġa' nagħmel. Qatt ma kellu. Qatt. Imma tew, imma nemmnux fuq dihien. Qatt ħadd ritratt meta kont fil-pool? Arġejli. Ħadd ritratt meta kont fil-pool? Oh, mala. Ejja? Ejwa, ġieli, anzi ħafna. Suppost. Ġieli. Ħa naraw eżempju għax aħna għandna ritratt tiegħek fil-pool ukoll. Mala ejja. Ġieli irqatt bil-ħwejjeġ b'kollox? Ejwa. Kuljum kważi. Ejja. Anka wara kassu wara dal-programm, pal-lejla nkun xoll, allura mur, ma nitħoċ fil-sodda. Biġlek tal-għan? Ġili ma rritajne, ma nkunx id-dare, ma biġlek, xandek. Ma da biġlek. Da l-ħat wara ikla tajba. U tkun il-sujġett ta' mal-mejda ma jinteressanix, u dit interessanik ta'. U ta' batu torqot fil-post, sekk, da' zek faċi. Mela, għala li. U kun hemm minn nisa jitkellmu inti torqot. Ewwa, mala. Cancel, noise cancelling. Naħseb diċi teknika tal-mużiċ, issi li għadni ma wasalx fil-level tagħha. Għax jiena vera rrid kwit biex norqod ma jirnexxi lik. Mela, ġieli waqfuk għax ħasbuk xi ħadd ieħor. Naħseb ta' ġieli. Jien jaħsbuk. Jew Richard Gere le. Le ġieli forma. Le ġieli jgħidu li inti kantanti ma jgħidu kelma oħra. Għaw jikantanti jħor jew hekk, dimnina kat wieħed darba għalli ja William Manġol. Għatlu li mhux William. Għatlu li mhux William. Għatlu għalix, għalli Willi. Għatlu li mhux William. Għalli mela William, kemm insensittiv. U tala.
Baqa sallum da jaħseb int. Jiena tziju tiegħi darba kien barra minn Malta. Tziju Filip insellimlu minn għax inħobbu ħafna ħafna ħafna. Mela tziju Filip kien l-Ingilterra għadu jgħidha sallum. U waqfu wieħed ħasbu Vin Diesel. U ta' tista' timmaġina jaħsbuk Vin Diesel xi jgħod rabbi. Allora dan tziju Filip għadna ngħidulu Vin Diesel aħna. Mela, għalli jista' jkun għandek ritratt bżaqqek barra fuq Facebook? Naħseb ġieli mhux is-samoj dan aħħarek. Bravo Paul Jordi Mojna, għaw għendru għati għoti għajt l-ekx ritratti għanna. Hena raw naqra ritratti ta' Paul Jordi Mojna bżaqqu barra fuq il-Facebook. Għax dan irridu naħdar ritratt storiku biex najdlu. Mwadajlu. Dakot nitqazzes li għu bżaqqu barra. Ġieli marqax billi għax bdejt tibża. Ejva. Vera. Jena hopp ħafna l-films u hopp ħafna l-films tal-biża u wara noqgħod nibża. Jimpressjonawni, veru. Mela fara nofsi nar torqod u billej. Għażekku. Ġieli bat SMS biżball. Ejju, ħafna drabi. Tilbes il-kappell. Ejju, ejju, ġieli. Ġieli meta? Ma qatt tkellek trabbil biha? Ola mhux trabbil. Qatt tkellimt tal-aħħar di. Għan skoprana oħra. Għad tkellimt fuq il-mobile l-aktar minn satej? Le għad. Xi 158 naħseb. 158 iva. Kemm hu vili, 158. Ommi ma, xej, imma insomma żilna nafa naqra aktar fuq Paul Jordi Mojna llum qed tara rnexxiet it-taqsim ma kellu biża fuq għax qed tassallum lilek irid nagħmilha. Mela, minn hawn ftit ieħor jiena qatt ma' l-kardjologu Dr. Robert Xwieref, illum għażel vera suġġett interessanti għaliex se nitkellmu dwar David Bowie li ħallina nhar it-tnejn, imma se nitkellmu dwar l-attakki tal-qalb illi kellu u l-mod kif irnexxielu jirkupra wara dawn is-sitt attakki tal-qalb minn hawn ftit ieħor.